Nselmilkom, tqajna biex nkun nistgħu nagħtu rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-COVID hawn Malta. Tajb ngħidu li l-bieraħ għamilna 487 tests fuq nies li huma simptomatiċi fi 3 hubs li għandna u minn dawn ħarġu 10 li huma pożittivi. Bekk issa għandna 149 cases li huma pożittivi. Tajb ngħidu wkoll li sfortunatament għandna persuna ta' 72 sena minn dawn li ġewna pożittivi l-bieraħ li qiegħed l-ITU u qiegħed fuq għada li hija kritika kellu bżonn intubation u qiegħed fuq il-ventilator. Minn dawn l-10 każijiet kellna 4 każijiet minnhom li huma ta' trasmissjoni lokali u għandna s-6 każijiet oħra li għadhom relatati ma' safar. L-ewwel każ li kellna propju dan l-anzjan ta' 72 sena li huwa Malti li iddaħħal l-isptar fis-26 ta' Marzu, kellu tuħta nifs, kellu deni li huwa ta' low grade fi baxx u kellu discomfort fiċ-chest. Dan ġiet testjat bħala rutina bħalma nagħmlu għal każijiet kollha li aħna jitlu b'dawn is-sintomi u at that stage ir-riżulta li kien negattiv. Però il-bieraħ kompla jiddeterjora u reġa' sarlu iktar testijiet fosthom ukoll CT scan u hemmhekk ħareġ sinjali li huma tipiċi tal-COVID, reġa' sarlu test swab u hemmhekk ħareġ li huwa pożittiv. Ġifieri hemmhekk kellna sitwazzjoni fejn kien hemm bidu żgħir ħafna tal-virus fejn fil-bidu ma jiġix maqbut imma mbagħad baqa' jipprogressa u hemmhekk kien hemm iktar viruses li jibqgħu jimmultiplikaw u iktar ikunu qegħdin jagħmlu iktar konsegwenzi fuq il-persuna. U propju dal-persuna ta' 72 sena bħalma konna qegħdin ngħidu l-anzjani huma nies li huma vera vulnerabbli u allura jekk taqbadhom dan il-virus hemm ċans kbir li huma jista' jkollhom komplikazzjonijiet u propju sfortunatament dan ir-raġel ġralu hekk fejn il-komplikazzjoni li għandu l-persuna hija ta' pneumonite tal-pulmun, ta' tnejn, ġifier bilateral pneumonia, u issa qiegħed propju l-ITU taħt il-kura tal-ispeċjalisti qiegħed intubat u bil-ventilator. Aħna nafu mill-istorja ta' dal-persuna li hu kellu kuntatt ma' relative tiegħu li kien każ li diġà konna nafu li huwa pożittiv, infatti kien wieħed mill-contact tracing li konna aħna qegħdin insegwu wkoll. Oriġinarjament il-relative ta' dal-persuna kien ġab il-virus minn barra minn Malta. Każ ieħor li għandna huwa ta' cluster ta' 3 persuni li dawn ġew mill-Filippini fit-13 ta' Marzu u nafu li dal-persuna minn din il-familja kellu sintomi meta ġie lura minn barra. Però 3 persuni oħra tal-familja żviluppaw is-sintomi, waħda marra ta' 40 sena żviluppat is-sintomi fl-20 ta' Marzu, raġel ta' 41 sena żviluppa sintomi fit-19 ta' Marzu u raġel ta' 47 sena li żviluppa sintomi fit-13 ta' Marzu. Is-sintomi ta' dawn kienu sola li xotta u biċċiet minnhom li kellhom id-deni. Allura hekk għandna cluster ta' 3 persuni għaliex il-persuna oriġinarji li kellu s-sintomi ma dak iż-żmien ma kienx irrefera lilna u ma kienx ittestjat però issa ħanamlulu t-test ukoll. Huma kollha mill-Filippini imma jgħixu hawn Malta u allura għandna cluster ta' travel related COVID-19 ta' 3 persuni. Għandna raġel li ġej mill-Ingilterra li propju jgħix hawn Malta għandu 59 sena u ġie lura fit-19 ta' Marzu u fil-21 ta' Marzu beda bis-sintomi ta' ejja u ġieħ fil-muskoli deni u kellu wkoll dak is-sintom li qegħdin naraw iktar u iktar li ma bidix itiem l-affarijiet. U minn meta ġie mill-Ingilterra flimkien ma' familja tiegħu ta' 3 persuni kien diġi qiegħed f'kwarantina allura hekk għandna każ li huwa contained. Għandna każ ieħor li huwa relatat ma' safar ta' Malti li jgħix barra minn Malta ta' 30 sena u ġie lura minn Franza fit-13 ta' Marzu. Is-sintomi bdew fl-24 ta' Marzu u l-uniku sintomi li kellu kien li beda ma jxomx l-affarijiet. U kien qiegħed f'kwarantina minn meta ġie lura u kellu sintomi
waqt li fi 24 ta' Marzu, u allura aħna hemmhekk qegħdin nagħmlu l-contact tracing tal-familja tiegħu u anke xi ħbieb oħra li kienu qegħdin miegħu meta kien barra minn Malta. Dawk kienu l-każijiet li huma relatati ma' safar. Issa għandna 4 każijiet oħra ta' local transmission bħalma qegħdin taraw qed jibda jkollna iktar u iktar cases ta' local transmission. Għandna healthcare worker ta' mara ta' 34 sena li ma kellha l-ebda safar u bdiet bis-sintomi fis-26 ta' Marzu kellha grizmeja juġawa u hemmhekk aħna għaddejjin bħalissa bil-contact tracing fuq il-post tax-xogħol u anke relatives u l-familja tagħha. Każ ieħor ta' local transmission huwa ta' Malti ta' 36 sena li nafu li dan huwa partner ta' każ ieħor li konna diġà nafu bih aħna li ma kienx relatat ma' safar. Allura hekk aħna nafu li dan il-każ huwa każ ieħor ma' cluster ta' 2, allura jiġi cluster ta' 3 min-nies. Dan il-persuna li ġi pożittiv il-bieraħ beda bis-sintomi fit-22 ta' Marzu, kellu grizmeħ juġaw u kellu d-deni u anka sintomi ta' diarrhea. Kellna 2 każijiet oħra ta' persuni ta' nazzjonalità Indjana, wieħed ta' 36 sena u wieħed ta' 31 sena, li dawn kienu household contacts ta' każ ieħor li kien ġie pożittiv li qbadnihom bil-contact tracing. Oriġinarjament dan il-każ kien beda jiżviluppa fuq post tax-xogħol fejn kien hemm numru ta' persuni li ġew effettwati u b'dawn it-tnejn li qed nirrapportaw illum allura dan il-cluster ġie ta' 7 każijiet. Żewġ persuni kien hemm wieħed beda sintomi fil-25 ta' Marzu u l-ieħor fit-23 ta' Marzu. U s-sintomi kienu ta' uġieħ ta' ras, deni u anka uġieħ fil-ġogi. Dawn kienu l-10 każijiet li kellna llum, allura aħna qegħdin f'sitwazzjoni fejn għandna issa 3 każijiet li qegħdin l-ITU. Kien hemm il-każ ta' 61-year-old li konna semmejnilkom qabel li huwa f'qagħda stabbli. Għandna dik il-mara li semmejtilkom il-bieraħ ta' 60 sena li wkoll qiegħda f'qagħda stabbli u għandna il-każ ġdid ta' mal-lejl ta' persuna ta' 72 sena li qiegħed f'sitwazzjoni fejn għandu bżonn ventilator b'intubation. L-appell tagħna jibqa' hemmhekk, bħalma qegħdin naraw kellna diversi każijiet li kienu qegħdin jaffettwaw nies li huma healthy u bħalma qegħdin naraw dawn in-nies li huma iżgħar u m'għandhomx kondizzjonijiet. Ħafna drabi s-sintomi jkunu ħfief ma jkunx hemm komplikazzjonijiet. Imma bħalma qegħdin naraw diġà kellna dawn il-każijiet li huma nies tal fuq minn 60 sena li propju hemmhekk aħna qegħdin naraw li hemmhekk jista' jkollok chances ta' komplikazzjonijiet ta' meta inti kollok età li iktar avvanzata manka f'cases fejn inti kollok kondizzjonijiet kroniċi jew inkella jkunu fuq ċertu trattamenti. U għalhekk dejjem nibqgħu intellu l-appelli tagħna għal kawtela speċjalment f'dawk in-nies li huma aktar vulnerabbli tal-anzjani. Grazzi. Looking at the bigger picture, issinna kważi 3 ġimgħat u llum in-numri l-istatistika forsi ta' min iktar jorbot fuqha. X'qed basru għal-futur fis-sens pereżempju llum sirna nafu li l-iskel ħajbqgħu magħluqin sal-aħħar tas-sena. Allura da jindika li din mhix kwistjoni li s-sitwazzjoni ħadd tibda tiġi lura għan-normal within a month. Dik ir-reazzjoni li għandhom in-nies hemm barra. Intom min-naħa tagħhom kif qed tarawha? Eżatti, infatti aħna mill-bidu li konna qegħdin naraw x'qed jiġri f'din is-sitwazzjoni u anke li titgħallem minn dak li qed jiġri barra minn Malta. Aħna ma rridux sitwazzjoni bħal hemm pereżempju l-Italja fejn kuljum qegħdin naraw dawn l-imwiet li propji s-sistemi tas-saħħa mhumiex ilaħqu ma' dak in-numru ta' każijiet li qed ikollhom. Allura l-għan tagħna hija aħna li aħna permezz tal-containment phases li qegħdin nagħmlu bħalissa fejn l-iskop huwa li inti taqbadhom in-nies tagħmilhom diagnosi tagħhom, tiżolhom, contact tracing u kwarantina biex inti dejjem tillimita. Dak huwa il-mezz ta' containment. Il-metodu liħor huwa li dawk in-nies hemm barra nagħmluhom social distancing ħalli kemm jista' jkun huma ma jiltaqgħux ma' nies oħrajn li dawn jista' jkollhom il-virus fuqhom u jgħadduha lil ħadd ieħor. Dawn huma kollha mezzi ta' containment. Jekk inti tagħmel dawn il-mezzi ta' containment u l-pubbliku ikun jista' jaħdem magħna biex dawn vera jsiru, aħna l-iskop tagħna u l-għan tagħna huwa li dan iż-żmien intawluh
Ittawlu ħalli inti il-każijiet jiġu bil-mod. Iżda ma jiġu bil-mod il-każijiet iżjed aħna jkollna l-kapaċità biex nkun nistgħu nofru dak it-trattament li għandhom bżonn in-nies. Nifmu li meta inti ħattawa l-iżmien inti ħajkollok iktar il-pajjiż ma jkunx jista' jiġi f'sitwazzjoni ta' normalità, però din hija xi ħaġa li rridu naċċettawha llum il-ġurnata li aħjar li aħna nkun nistgħu naddattawha l-istil ta' ħajja li rridu ngħixu bih għal dan il-perjodu ta' żmien milli jkollna sitwazzjoni fejn inti din tiġi f'daqqa waħda li inti s-sitwazzjoni jiżdiedu f'daqqa nies, allura f'daqqa waħda inti jkollok il-popolazzjoni kollha affettwata, dik xi ħaġa li ma rridux nagħmluha aħna għaliex nafu li jekk hemm dik is-sitwazzjoni ma nkunx nistgħu nlaħqu mad-domanda ta' nies milli jista' jkollhom bżonn kura fl-isptar u speċjalment ukoll kura fl-ITU. Massimo Costa, Water Today. Prof Gawċi li xtaqt nsaqsik dwar dak il-backtracking li sar bejn dak li qal Chris Fern u Robert Abela. L-ewwel Chris Fern qal li kull min huwa over 65 u nies vulnerabbli għandhom jgħodu ġewwa. Fair enough. Però mbagħad qal ukoll li min joqgħod taħt l-istess saqaf magħhom ukoll għandu joqgħod ġewwa. Però l-għadha l-Prim Ministru qal isma' min joqgħod taħt l-istess saqaf ma' dawn in-nies jista' jmur għax-xogħol. Id-domanda tiegħi il-parri tal-public health tagħkom x'kien lin-nies li jgħixu ma' over 65 jistgħu jmorru għax-xogħol jew għandhom joqogħdu ġewwa to limit the transmission? Mela, din il-miżura fost ħafna miżuri oħrajn hija speċifika biex aħna nipproteġu lil nies li huma vulnerabbli, ġifi dawk li għandhom il fuq minn 65 sena u dawk in-nies li għandhom mart kroniku li ħajpoġġihom jew friskju li jaqbadhom iktar dan il-virus minħabba immunosuppression li għandhom jew inkella minħabba kondizzjonijiet mediċi li għandhom huma. Aħna rridu nipproteġu lil dawn in-nies vulnerabbli, ġifi dawk in-nies li huma vulnerabbli huma qegħdin ngħidulhom tmorrux għax-xogħol għaliex inti tista' tiltaqa' mal-virus allura tkun iktar riskju. U dawn in-nies li huma vulnerabbli qegħdin ngħidulhom ukoll li joħorġu biss fejn vera hemm bżonn u m'hemmx lok ieħor li inti tista' tagħmel mod ieħor. Imma wkoll qegħdin ngħidulhom li fejn inti għandek bżonn kura medika, importanti li jmorru, speċjalment pereżempju appuntamenti li jkun hemm l-isptar minħabba każ urġenti jew inkella minħabba każijiet li inti rid ikollok follow-up tal-kondizzjoni medika tiegħek. Rridu niftakru li dawn in-nies għandhom kondizzjonijiet mediċi li iżjed qegħdin joqtluhom jew inkella jdaħġelhom jidħlu l-isptar dawk il-kondizzjonijiet mediċi li għandhom milli hemm propju l-virus innifsu. Allura importanti li huma jżommu ruħhom b'saħħithom biex il-kondizzjoni medika tagħhom tkun qiegħda kontrollata. Li n-nies li jgħixu fl-istess household, tajjeb, dawn jistgħu jkunu ta' riskju għal dak il-persuna li huwa vulnerabbli. Allura ħana qegħdin nirrakkomandaw li fejn jistgħu dawn in-nies jekk ma jmorru x-xogħol tajjeb. Infatti, aħna qegħdin ukoll ninkoraġġixxu lil workplaces li fejn jistgħu joffru teleworking. Diversi employments li jistgħu joffru teleworking. Jekk għandek sitwazzjonijiet fejn assolutament dan il-persuna ma jistax jagħmel mod ieħor u jrid bil-forsi imur għax-xogħol, hemmhekk m'hemmx tagħmel ikollu jmur għax-xogħol, però fuq il-post tax-xogħol hemmhekk irid ikun hemm il-miżuri ħalli kemm jista' jkun ikun hemm ukoll is-social distancing ħalli ma jiltaqax ma' persuni oħrajn fil-qrib ħafna u anke fuq il-postijiet tax-xogħol ikun hemm dak il-miżuri biex tnaqqas dejjem it-trasmissjoni. Xejn ikun ukoll fid-dar dak il-persuna l-individwu ieħor li ħareġ u issa daħal lura fejn il-persuna li huwa vulnerabbli, importanti li wkoll anke ġad-dar kemm tista' tagħmel użżomm is-social distancing fid-dar stess. Allura l-miżuri li qegħdin huma rakkomandati anke fid-dar stess li il-persuna li huwa vulnerabbli sakemm ma jkollu bżonn kura medika immedjata jew inkella għajnuna, juża kamra tas-sodda li hija għalih waħdu. Nafu li wkoll importanti pereżempju l-bathroom li juża tkun il-bathroom għalih waħdu wkoll. Li anke waqt ħin l-ikel ma jkunx hemm daqshekk kuntatt ma' xulxin, ġifieri jkollok nies li vera jistgħu qegħdin jgħixu fl-istess dar, però kemm jista' jkun il-kuntatt ma jkunx daqshekk qrib. Nafu wkoll nies u kellmuna ħafna nies oħrajn li pereżempju jgħixu mal-ġenituri tagħhom, li dawn il-ġenituri tagħhom huma indipendenti, però huma biex ikun jistgħu jibqgħu jmorru għax-xogħol u anke jibqgħu għaddejjin bil-ħajja tagħhom, irnexxielhom isibu post ta' akkomodazzjoni alternattiv jew inkella pereżempju jmorru joqogħdu maħuthom oħrajn. Din hija sitwazzjoni kollha li nafu li hija perjodu li ġej fit-tul. Allura hemmhekk aħna qegħdin nikkombinaw sitwazzjoni ta' perjodu fit-tul flimkien ma' miżuri ta' protezzjoni ta' saħħa pubblika biex nipproteġu lill-anzjani.
Ross, wasilna kas ta' employer li għalilna illi impjegata tiegħu għamlet l-swab test l-employer jiċċekkja jekk l-impjegat partikolari kienx positive jew negative u meta ċempel il-helpline jew għamel kuntatt mal-awtoritajiet, għandhom xi dak kuntatt jew għalulu ma nistgħux intom din tip ta' informazzjoni. Hemm xi proċedura biex isserraħ ras l-employer u fuq nota differenti, jekk ma jimpurtax. Qegħdin naraw iċ-ċifri jiżdiedu vera bil-mod għall-grazzja tal-Alla, però għaliex maħniex naraw in-nies li jfiequ. Biex dawn huma tiffiċer jew qatt. ċinna ġeġi, qed tgħidilna li ħafna minnhom qegħdin ikunu stabbli l-aħħar darba tilna li ħafna minnhom qegħdin id-dar, jien noħdu pożittivi m'iniex mediku, però għaliex il-fejqan mhux qed nisimgħu bih. Mela, jekk nibdew mill-aħħar waħda, bħalma spjegajtilkom, meta aħna ngħidu fejqan, jiġifieri dak li aħna teknikament ngħidulu recovery, irid ikollok il-test tal-iswab li jkun negattiv. Ħafna drabi in-nies, speċjalment it-tfal jew kellha nies ta' età żgħira, jdumu ħafna ikomplu jekskritjaw dan il-virus. Allura kull darba li inti tagħmilhom dan it-test fil-gerżuma, dan ħajbqa' joħroġ pożittiv. Dak għalina ma jfissirx li l-persuna għadu f'qagħda kritika, tajjeb, però jfisser li dan għadu għaddej bil-virus. Allura minnaħa tagħna bħala saħħa pubblika, jfisser li dak il-persuna jista' jibqa' jitrasmetti l-virus lil ħaddieħor. U allura dan il-persuna jrid jibqa' f'isolation. Aħna xorta nibqgħu insegwu il-kundizzjoni medika tiegħu tal-persuna ħalli aħna nkunu żgur li dan il-persuna ma jmurx għall-ar. Minnaħa l-oħra li saqsejtni dwar riżultati, aħna riżultati natuhom biss lill-persuna li hu għamilna l-iswab fuqu. Dan nimxu mal-GDPR li huma donnija sensitive data, ġifieri data li tirrigwardja s-saħħa tal-persuna u hemmhekk aħna ma nistgħu niżvelaw l-ebda informazzjoni dwar riżultati ħlief lill-persuna l-individwu. Jekku irrid jinforma lill-employer minħabba li hu ma jistax jattendi, mbagħad jiġi mill-persuna individwali biex hu jkun jista' jippreżenta ċertifikat mediku lill-employer tiegħu. Żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok Prof. Albert Gallia mill-Mod Independent. Fil-fact sheet li nħarġet il-bieraħ hemm sentenza li tajtek li n-nies jistgħu jattendu ħtiġijiet personali li huma assolutament essenzjali jew urġenti. Issa, ovvjament mhux kulħadd għandu l-istess eżiġenzi, tista' tikkjarifikana dawn il-ħtiġijiet eżatt x'inhuma u t-tieni mistoqsija li rċevejna ħafna mingħand il-qarrejja tagħna min għandu il-klieb u m'għandux min joħroġhom. Jistgħu joħorġhom miserjament darba ġurnata? Mela, dawk il-ħtiġijiet bżonjużi ħassejna li għandna bżonnuhom għaliex inti tara s-sitwazzjoni kif inhi. Inti għandek speċjalment l-anzjani li dawn għadhom pereżempju jmorru jsarfu ċekk. Tajjeb? Allura hemmhekk inti l-nies importanti li jkollhom il-flus f'idejhom, aħna qegħdin ngħinuhom billi anke nipprovdulhom permezz ta' diversi skedi anke ikel id-dar, allura dawn bil-fors li jrid ikollhom il-flus f'idejhom biex huma jkun jistgħu jħallsu. Allura dawk huma affarijiet li huma essenzjali sakemm ma jkunux għamlu pereżempju prokura fuq xi ħadd li jkun jista' proprju jmur jisarfilhom iċ-ċekk ukoll. Però wkoll qegħdin naħdmu mal-banek ħalli nkun nistgħu naraw x'miżuri nistgħu indaħlu li dawn l-anzjani u n-nies vulnerabbli anqas ikun ikollhom għalfejn proprju jmorru l-bank tajjeb, u hekk inkun nistgħu nevitaw li dawn in-nies ikollhom għalfejn joħorġu u anke naqsu l-ammont ta' nies li jkollhom bżonn imorru proprju l-banek. Fuq annimali, iva, kellna diversi nies li anka pereżempju għandhom xi farm li mhux dirett mal-dar tagħhom li hemm l-annimali, dawn importanti li jridu nibqgħu nieħdu ħsiebhom xorta. U allura fejn kien hemm persuni li m'għandhom il-ħadd li assolutament jista' jgħinhom billi huma jkun jista' jmur li jitma' lill-annimali, iva hemmhekk nistgħu lill-persuna ngħidulu iva tista' tmur titma' lill-annimali, però tittevita li jkollok kuntatt ma' persuni oħrajn. Rridu niftakru din il-miżura qiegħda hemmhekk mhux mod ta' leġislattiv biex aħna ninforzaw, qiegħda hemmhekk biex aħna nipproteġu lill-persuna. Allora jrid jiġi mill-persuna l-individwu u n-nifsu li ju jaf issa kif tittieħed, jaf li jekk inti tittaqa' ma' persuni oħrajn, speċjalment nies li inti ma jkunux fl-istess household tiegħek, hemm ċans li dawn ikunu qegħdin iġorru l-virus u jekk inti ħajkollok kuntatt ma' dawn il-persuni hemm ċans li dal-persuna jittieħed.
U għalhekk li aħna qegħdin nagħmlu dal-miżuri biex nipproteġu lil nies l-iktar li huma vulnerabbli u nitolbu kooperazzjoni mill-pubbliku għaliex jekk inti taf li inti vulnerabbli, inti taf kif titieħed din. Allura importanti li tipproteġi lilek innifsek minn dan il-virus għaliex ir-riskju li inti jekk jaqbdek il-virus ikollok komplikazzjonijiet u anke sfortunatament jista' jkollna mwiet ukoll hekk inti trid tieħu l-miżuri biex tippreveni. Ma tantx qed jgħin anke minħabba l-kesħa li qed tagħmel persuni anzjani speċjalment li jkollhom ċertu età u jiddaħlu l-isptar u jkollhom sintomi tal-COVID-19 però ma jkunux sintomi ta' dan il-virus għax ikunu jixtiequ mariħ normali jew kellha influenza. Meta jaslu l-isptar, meta jkunu l-isptar, sakemm isirhom it-test fejn jinżammu eżattament dawn il-persuni biex ovvjament wieħed jkollu rasu mistija. Importanti din Melvin li semmejt għaliex din importanti biex nassiguraw il-nies għaliex sfortunatament ġieli kellna xi ftit każijiet li beżgħu jiġu l-isptar. Ma nix għalfejn nibżaw niġu l-isptar, għaliex aħna l-isptar jiet l-areas tal-Covid u non-Covid, tajjeb, fejn inti kollok dawk in-nies li għandhom sintomi respiratorji kifet tajjeb inti, għal-bidu ma tkunx taf jekk dan huwiex influenza jew inkella xi virus ieħor respiratorji jew inkella Covid, kollha kemm huma aħna rridu nipproteġu minnhom għaliex kollox jiġi trasmess. Allura dawn in-nies jinżammu f'iżolazzjoni sakemm ikun jista' joħroġ ir-riżultat u mbagħad la darba joħroġ ir-riżultat li jkun pożittiv u mbagħad jiġu trasferiti għal wards li huma speċifiċi biex ikun jistgħu jikkontrollaw dan il-virus. Grazzi.